Fisem il-laqa ta' talb Mir nistiednek sabiex tingħaqad magħna fit-talba ta' Rużarju immexxija minn Father Hayden flimkien ma' Doreen Vassalogran. Il-paċi magħkom. Il-Papa Giovanni Paolo II fl-ittra apostolika tiegħu Rosarium Virginis Mariae dwar it-talba ta' Rużarju fir-relazzjoni tagħha ma' Omna Marija jgħidilna hekk. Ħafna sinjali juru li sal-lum il-Verġni Mbierka tixtieq b'din it-talba turi l-ħsieb tagħha ta' tal-ulied kollha tal-Knisja li fdala l-feddej fuq is-salib fil-persuna ta' dixxipl maħbub. Mara, hawn u ibnek. Kulħadd jaf tajjeb bil-ġrajiet fit-seklu 19 u 20 li fihom l-Om ta' Kristu ritruha u semmet leħinha biex tħeġġeġ lill-poplu ta' Alla għal din l-għamla ta' talba kontemplattiva. Eżisti, ejjew nilqu din l-istedina ta' Giovanni Paolo II, nilqu l-istedina tal-Madonna li dejjem tħeġġiġna biex nitolbu t-talba ta' Rużarju. Mod partikolari Giovanni Paolo II f'din l-istess ittra apostolika ħeġġiġna biex ir-Rużarju nofruh b'żewġ intenzjonijiet partikolari. L-ewwel waħda hija il-paċi fid-dinja, it-tieni waħda hija għall-familja. Għalhekk eżisti, ejjew npoġġu lil nafusna fil-preżenza ta' Alla, nemmnu li Ġesu qiegħed magħna, nemmnu li Marija Omna tinsab magħna wkoll. Min qalbna mulej nofrulek din it-talba ta' Rużarju għal paċi fid-dinja, għal konverżjoni fil-familji f'Malta, għal konverżjoni fid-dinja. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonari. Nitolbuk mulej għal qdussija tas saċerdoti u ta' reliġjużi u nitolbuk ukoll għall-irwieħ tal-purgatorju. Nirrikmandawlek il-ħutna l-murda għatihom il-fejqan u l-faraġ fid-batija u nitolbuk mulej għal daw kollha li talbuna sabiex nitolbu għalihom. Fl-aħħar nett irresqulek l-intenzjonijiet kollha tal-Madonna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana eħlesina waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna. Għalik jisma' talbtana, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dubietna, eħrisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Nitolbuk mulej Ġesu, sabiex kif Marija aċċettat is-sejħa li l-Anġlu Gabriel għamlina, tina grazzi li aħna wkoll naċċettaw il-vokazzjoni tagħna u ngħixuha bil-ferħ. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħubżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna li jisma tal-tana, Ġesu twelet għalina rrid tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Nitolbuk Mulej Ġesu, sabiex bħal Marija aħna wkoll ikollna spirtu ta' qadi fil-ħajja nisranija tagħna. Għamel ukoll il-preżenza tagħna tkun biżżejjed biex ta' madwarna jimtlow bl-Ispirtu Santu. Hekk kif Marija ltaqet mal-Elisabetta, Elisabetta wkoll imtliet bl-istess spirtu qaddis illi mela l-Marija fit-tħabbira l-Gabriel. Ġeddidna Mulej fil-grazzja tal-Ispirtu qaddis tiegħek. Ejja Spirtu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Mulej Ġesu inti taf kemm Marija u Giuseppi vjaġġaw, tħabtu, sakemm sabu post fejn lilek setgħu iwelduk ġewwa Betlem. Għatrinna wkoll mulej dil-imħabba dan l-entużjażmu li akkosta kull sagrifiċċju u l-batija għandna nfittxu l-imwelduk fil-qlub ta' ħutna kollha, mod partikolari mulej li nwelduk fil-familji tagħna. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek la fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina miżimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' talbtana. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Uħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija ippreżentat il-bina Ġesu fit-tempju. Mulej Ġesu, kif Marija ppreżentatek meta kontx kejken skont id-drawwa tal-liġi ludija fit-tempju. Aħna wkoll f'dal mument ftit talba rridu nippreżentaw il-familjari kollha tagħna. Nafduhomlok mulej, nofruhom mill-istess idejn ta' Omna Marija, ħuħsibhom int mulej, waqt nitolbuk għall-grazzja tal-konverżjoni fil-familji tagħna. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna.
O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 jiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Aziz Mulej, inti taf li maħerqa Marija u Giuseppe fiċ-ċewk sakemm sabuk fit-tempju. Marija qaltlek li lilek fiċitek b'qalba maqsuma. Nitolbuk għatina dil-istess grazzja li aħna l-kol kemm aħna nfittxuk b'qalbna maqsuma, nixxenqu għalik, nixtiequk fil-ħajja tagħna. Mod partikolari nitolbuk Mulej li dil-istess xewqa inti tagħtiha il dawk li huma l-aktar imbedin minnek. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twelet għalina rid tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik lilek ingħidu għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina,
Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Alla biex ikun jissojna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma nafru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu ilqa it-talb tagħna, Missier Etern Alla, ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spirtu Qaddis Alla, ħen għalina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-Grazzja Talla, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta il-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kowba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familji, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla
li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennhom qazzhom Alla, twarab x'talbna fil-tiġijietna, iżda ħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbierka. Nitolbu. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek għallanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-mowt il-qawmin tiegħu, għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rużarju Mqaddes tal-Verġni Marija nimxu fuq kull ma fihom u naqalaw kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.